Għal sen oħra l-Gvern Malti reġa' ġie kritikat mill-organizzazzjoni internazzjonali Transparency International brabta ma' problemi serji ta' korruzzjoni, tħassir ta' rule of law u demokrazija dajfa. Dan hekk kif ir-rapport annwali ta' din l-organizzazzjoni awtorevoli indipendenti ipoġġi lil Malta fil-50 post, 25 post anqas minn kif konna ftit ta' snin ilu meta isem pajjiżna beda jitniżżel f'dan ir-rapport. Għal-2019 pajjiżna reġa' kiseb marka ta' 54 simili għal dik tas-sena preċedenti u 6 punti inqas mill-iskor li kellu pajjiżna fl-2015. Fl-aktar rapport riċenti ppubblikat matul dan ix-xahar, Transparency International tiddikjara li f'Malta il-korruzzjoni qed ittellef ir-rule of law, nuqqas sinifikanti fl-integrità politika qed wassal biex politiċi u oħrajn jaħbu ġid ġej minn sorsi illeċiti permezz ta' kumpaniji segreti. L-istess rapport jiddikjara wkoll li mhix sorpriża li l-pajjiż għadu mifni mill-korruzzjoni sentejn wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li nqatlet waqt li kienet qed tirrapporta propju dwar il-korruzzjoni. Dan ir-rapport joħroġ l-għada li The Economist Intelligence niżlet lil Malta minn ranking ta' demokrazija sħiħa għal demokrazija difettuża. Il-Gvern Malti kien ilu jokkupa l-kategorija ta' demokrazija sħiħa sa mill-bidu ta' dan l-indiċi fl-2006. Iżda fl-2019, taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat, Malta kienet l-uniku pajjiż li niżel mill-kategorija għal demokrazija difettuża. Skont ir-riċerkaturi, demokraziji difettużi huma dawk li għalkemm ikollhom elezzjonijiet ħielsa u libertajiet ċivili bażiċi rispettati, ikollhom nuqqasijiet oħra bħal nuqqasijiet fil-libertà tal-ġurnalisti.